huwa ħalla fuq id-dixxipli tiegħu. Don George kien qassis qaddis li kellu l-missjoni tiġri fil-vini ta' ġismu. Waqqaf soċjetà magħmula minn ġuventur u xebbiet volontiera. Don George mexxa u ddedika ħajtu kollha għal din is-soċjetà bil-għan ewlieni li jwassal il-fidi nisranija fi gżira mimlija b'nies Kattoliċi Romani, iżda li ftit li xejn kellhom aċċess għall-Evanġelju biex ikunu jistgħu jinterpretaw il-messaġġ tiegħu u jagħmlu ħilithom kollha biex jgħixuh. Don George għażel bħala sejħa il-kliem Verbum Dei Caro Factum Est li jiġbor il-qofol mistiku li fih Alla tal-ħniena tal-insara infiret minn Alla liebes ta' Mosè. U għażel li jsir tad-demm u l-laħam bħalna biex iġarrab lena kif ukoll id-dbatija tal-bnedmin u jsalva lill-umanità. Don George tefajne fuq il-ħaddiema tas-sena tad-Dockyard li kienu l-aktar membri mħeġġa minn fost l-imsieħba tas-soċjetà tiegħu. Kienu jafu jiktbu u jaqraw u kienu jħossuhom mill-iktar frustrati bis-sitwazzjoni miżerabbli li sabu ruħhom fiha. Xi wħud ta' qalb nobli jippreferu jqattaw dawn l-4 tiem irrażnu lilhom infushom u jagħmlu sagrifiċċji personali billi jwarbu minn qudiemhom il-pjaċir tad-dinja u hekk jirbħu s-salvazzjoni ta' ruħhom. Għal Don George u l-mijiet ta' segwaċi volontiera tiegħu, il-ħajja l-oħra kienet aktar reali mill-univers materjali li kien qed idur madwarhom. Qabel ma jinkorporaw soċi, dawn is-soldati ta' Kristu jqattaw sigħat sħaħ ta' meditazzjoni intensa taħt id-direzzjoni tal-mexxej spiritwali tagħhom. U jqattaw perjodu twal ta' studju filosofiku u tagħlim bl-amment fuq il-Vanġelu u d-dottrina Kattolika. Il-ħlas ma kinux ifittxuh f'dan il-witt ta' dmuħ, imma l-għaxqa tagħhom jgħallmu d-dottrina Kattolika lit-tfal tat-triq imqafdin u mġemdin. Il-ftit ħin liberu tagħhom wara ġurnata xogħol li kienet tibda minn xi jgħaddu mill-bib tad-Dockyard fis-7 ta' filgħodu u tispiċċa kif joħorġu minnu fil-5 ta' filgħaxija, kienu jiddedikaw għal dan l-iskop filantropiku u miegħu ħafna mill-flus li kienu jfadlu. L-istess passajida ta' Ġesu, il-ferħ kbir tagħhom kien li jakkumpanjaw lill-imgħallem waqt xi sajda mużewmina għal dawk l-erwieħ mitlufa finħawi mitluqa u kważi pagani. U kienu jħadnu magħhom lill-abbandonati bħal m'għamel missier Liben il-Ħali u kienu jgħallmuhom fuq Ġesu li taħajtu għalihom biex isalvalhom ruħhom min nar ta' dejjem.